min jaqdef u jċafċaf u min jintelaq għal tulu. Il-koll ħerqana biex jiċċaqilqu waqt il-Ġurnata Ewropea tal-Isport fl-iskejjel. Fil-fatt madwar 25,000 student minn 85 skola f'Malta ħadu sehem f'din l-attività sportiva annwali li ssir fil-pajjiżi kollha Ewropej. L-istudenti ħadu sehem f'satejn ta' attività fiżika bl-iskop li tħajjar aktar tfal ikunu attivi u jinvolvu ruħhom f'dixxiplina sportiva. Din l-attività saret f'diversi skejjel madwar Malta kif ukoll fil-Pixxina Nazzjonali tal-Qroq. Is-Segretarju Parlamentari għall-Isport Clifton Grima żar uħud mill-Iskejjel kif ukoll il-Pixxina Nazzjonali fejn hemm iltaqa' ma' diversi studenti ta' tajiet differenti li kienu qed jagħmlu attivitajiet sportivi differenti. Huwa qal li din l-attività hija pożittiva għaliex toffri qatt ta' benefiċċji. Attività fiżika li tgħinek tħossok aħjar, attività fiżika li tgħinek anke fiżikament tkun aħjar, u dan naħseb huwa pass il qudiem sabiex ngħinu tfal tagħna sabiex jitħajru jersqu lejn l-isport mod regolari, u dan jgħin anke f'dak li hija l-viżjoni tagħna l-isport ġew pajjiż. Intant One News tkellem ma' studenti li llum minflok kienu bil-qiegħda quddiem il-bank tal-iskola kienu parteċipi f'attivitajiet sportivi fosthom l-ewwel. Fost l-istudenti spikka l-entużjażmu u rrieda għal aktar attivitajiet ta' dawn it-tip. L-iktar sport favoriti tiegħi huwa futbol imma llum ħadd ġurnata tajba, aħjar mill-iskola u bija u nixtieq nerġa' nagħmluha s-sena d-dieħla. Ineħħilek moħħok mill-iskola u jgħinek ħafna in ġenerali. L-isports huwa għalija jfisser biex tnaqqas il-kilos, tieħu pjaċir u mhux dejjem biex tirbaħ u titlef. Il-fatt li din l-attività tiġi fl-ewwel ġimgħa li tibda l-iskola tgħin ukoll biex jinħoloq spiritu ta' aktar għaqda bejn l-istudenti u l-għalliema filwaqt tħajjarhom biex ikunu aktar attivi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.